Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja ħabbar skema ġdida ta' qod jiżżar lil laqdiet volontarji u l-kunsilli lokali. Din l-iskema se tiswa mit-1,000 € u l-flus se jmorru għal dawk li se jimplementaw fil-prattika proġetti u inizjattivi fl-ispirtu tal-Istrateġija Nazzjonali ta' Malta għas-snin 2021 u l-2030 dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità li tħabbret din il-ġimgħa. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li din l-iskema hija waħda prattika fejn fil-qofol tagħha hemm aktar għarfien dwar il-persuni b'diżabilità. Biex din l-istrateġija tirnexxi jrid ikollna poplu wieħed maqut u jkollna għarfien dwar id-diżabilità ġenerali. Allura din l-iskema ta' 100,000 € se tkun qiegħda tara li l-stakeholders, kunsilli lokali, NGOs jibgħatu messaġġ b'saħħtu li bil-proġetti li huma jistgħu jagħmlu fil-komunità verament aħna qegħdin niġbdu ħabel wieħed f'dan il-pajjiż. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni spjega f'din l-iskema hija maqsuma fuq 4 kategoriji. L-4 kategoriji ta' din l-iskema huma 2 dwar l-għarfien u 2 dwar proġetti li jinkoraġġixxu l-parteċipazzjoni tal-persuni b'diżabilità. Fiż-żewġ kategoriji qed naraw fejn qed ninkoraġġixxu aktar l-għarfien kemm bl-involviment dirett tal-persuni b'diżabilità mill huma stess qegħdin jillidjaw il-proġett filwaqt li min-naħa l-oħra jkollok persuni li qed b'diżabilità li qed jaħdmu ma' entitajiet differenti. Intqal kif il-massimu tal-fondi li jaqda jew kunsill lokali jistgħu jgawdu huma ta' 5,000 € u wieħed jista' japplika sal-ewwel ġurnata ta' Novembru.